Insellmilkom. Illum il-ħamis 15 ta' April nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dun Michael Zammit li ġie ordnat saċerdot 9 snin ilu. Fl-ewwel qari tal-lum nisimgħu lil Pietru u lill-Apostli jgħidu li ma jibżgħux mis-Sinedriju. Anzi, jgħidu jeħtieġu nobdu aktar lill-Alla milli l-bnedmin. Mulej, għamel li bi kliemna u b'għemilna nagħmlu dak li jogħġob lilek. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis ħut inġbarna dalgħodu sabiex f'dan iż-żmien tal-Għid, dan il-ferħ tal-Għid imxerret mad-dinja kollha, nitolbu lil mulejjejna permezz ta' din il-Quddiesa u nersqu lejh. Ejjew nibdew din il-Quddiesa billi narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti s-slim tagħna mulej ħniena. Inti l-ħaruf tagħna tal-Għid, Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla ħanin li ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid li aħna qegħdin nagħmlu b'ordni tiegħek tħalli fina frott li jiqbal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-kmandant u l-qaddejja resqu lill-Apostli quddiem is-Sinedriju. U l-Qassis il-Kbir qalilhom: Aħna għednilkom fuq li għednilkom biex ma tgħallmux fuq dan l-isem. U waraw, issa mlejtu l-Ġerusalemm bit-tagħlim tagħkom u tridu titfgħu fuqna l-ħtija tad-demm ta' dan il-bniedem. Iżda Pietru flimkien mal-Apostli wieġeb u qal: Jeħtieġ nobdu aktar lil Alla milli l-bnedmin. Alla tagħmel sirjietna qajjem lil Ġesu li intom qtiltuh billi dendiltuh ma' Ewda. Alla qollih bil-leminija tiegħu u għamlu kap u salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra tad-dnubiet. U ta' dan kollu hawn xhieda aħna flimkien mal-Ispirtu Santu li Alla ta' lil dawk li jobduh. Xi nsemgħu dan saħnu ħafna u waħluha f'rashom li joqtluhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Salm responsorjali. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifirħu dejjem fuq fommi. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jisken fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Jgħidu l-ġusti Alla għajnuna u l-mulej jismagħhom. Mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib il-mulej lejn dawk f'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk bruħhom mifnija. Kbar huma l-ħsarat tar-raġel sewwa
iżda minnhom kollha jeħilsu l-mulej. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Tumas, emmin ta' xrajtni, ħejjin dawk li ma rawx u emnu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu dak li hu ġej minn fuq u fuq kulħadd, min hu mill-art u tal-art u jgħid ħwejjex tal-art. Dak li hu ġej mis-sema u fuq kulħadd u jixhed dak li ra u sema, imma x-xhieda tiegħu ħadd ma jilqagħha. Min ikun laqa x-xhieda tiegħu ikun iwettaq li Alla u l-verità. Għax dak li bagħtu Alla jgħid il-kliem ta' Alla, għax Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl. Il-missier iħobb lill-liben u ħalla kollox f'idejh. Min jemmen fl-liben għandu l-ħajja ta' dejjem. Iżda min ma joqgħodx għall-liben ma jarax il-ħajja, imma tiqpa' fuqu il-korla ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristi. Alla ma jagħtix l-Ispirtu bil-kejl. Dan il-vers li għadna kif smajna mill-Evanġelju skont San Ġwan hawnhekk qegħdin kapitlu 3, dan id-dialogu li qegħdin nisimgħu matul din il-ġimgħa ma' Nikodemu, ifakkarna li Alla jqassam bl-abbundanza. Alla jqassam il-grazzja tiegħu fl-abbundanza tagħha. U f'dawn id-dialogi li naraw fl-Evanġelju ta' San Ġwan ma' Nikodemu, ma' Sammaritana, ma' dak li twilet ama, eccetera. Naraw lil Ġesu li jiddialogu mal-bniedem, li jidħol f'din l-esperjenza mal-bniedem, il-bniedem li jduq lill-Alla. U allura naraw li f'dan il-Vanġelu l-mulej qed jgħidilna din il-grazzja u jixtieq iqassama lilna wkoll. Aħna wkoll irċevejna din il-grazzja fl-abbundanza. Għax Alla ma jagħtix bil-kejl, Alla jqassam bla limitu. U allura rridu nkunu aħna li nwieġbu għal din is-sejħa li jagħtina l-mulej. Fl-ewwel qari li smajna llum mill-Atti tal-Apostli jgħidilna li Pietru flimkien mal-Apostli jgħidulhom jeħtieġ nobdu aktar lill-Alla milli lill-bnedmin. U dan jotta lina wkoll aħna li qegħdin ngħixu fid-dinja tagħna tal-lum. Li aħna wkoll neħtieġu li nirriflettu fuq kif iktar ħanoġbu lill-Alla milli lill-bnedmin. Aħna ngħixu f'soċjetà fejn il-midja hija kollox, l-image huwa kollox, il-mod kif nidher, li nidher perfett, li nidher tajjeb. Iżda l-messaġġ li qed jgħaddulna l-Apostli, li qed jgħaddilna Ġesu llum, l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja hija li noġbu lill-mulej. U għalhekk dan huwa l-messaġġ li rridu nieħdu magħna llum minn dawn is-siltiet tal-qari. Li aħna fi kliemna, fehmielna, fl-imġiba tagħna jeħtieġ li noġbu aktar lill-Alla milli lill-bnedmin. Mhux importanti x'jaħseb fuq ħadd ieħor, imma l-importanti fil-kuxjenza tiegħi kif jien quddiem Alla.
li meta flaxija mur nagħmel l-eżami tal-kuxjenza jiena nħoss li ma' Alla jiena qiegħed tajjeb, qiegħed fil-grazzja tiegħu. U allura nagħmlilkom din l-istedina li dan l-ispirtu tal-għid, dan l-għid il-kbir li qegħdin ngħixu jagħtina dan l-ispirtu ta' ferħ li aħna nxandru lil Kristu. Li bla biża' aħna bħall-Apostli aktar infittxu li noġbu lil Alla b'dak kollu li nagħmlu. U allura fil-kliem tagħna, fil-ħlewwa ta' kliemna, fl-imġiba tagħna, fil-mod kif inġibu ruħna ma' xulxin, li aħna nfittxu li noġbu lil Alla, lil dan Alla li qam minn bejn l-imwiet biex jisalva lilna l-koll. Alla ta' missirijietna qajjem lill-Ibnu Ġesu Kristu wara l-mewt tas-salib u għamlu kapu Salvatur. Nitolbuh jagħtina d-don tal-Ispirtu tiegħu aħna u intennu ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għall-mexxejja tal-Knisja biex jgħixu b'impenn id-dmir tagħhom li jkunu xhieda qalbina tal-mulej Ġesu kif kienu l-Apostli. Nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jirrispettaw il-libertà reliġjuża u tal-kuxjenza taċ-ċittadini tagħhom. Nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għal dawk li huma fil-ħabs biex jħarsu lejn dan iż-żmien bħala opportunità li tista' tgħinhom jerġgħu jinserixxu ruħhom fis-soċjetà. Nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Għalina biex nobdu għall-kelma li inti tagħtina permezz tal-Ispirtu tiegħek li tqassamulna bl-abbundanza. Nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek u ġeddet id-dinja. Issa fiskiet fid-djarna nagħmlu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna, iqpa' magħna bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Ibnek Ġesu Kristu, rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt, biex aħna nsiru xhieda kuraġġużi tal-verità li salvatna. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ism
ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju tal-misteru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jiqbal dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, Inti ġġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għejd u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna. Glorja l-Missier l-Iben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denin. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Marija Santissima orina l-intijomna li kismat talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-riħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li intijomna li kismat talbtana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw it-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tad-dawl,
meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, ta' ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik li lek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Amen. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li ben l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spirtu qaddis Alla. Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb.
Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Avorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kowba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina qaddisa malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnessis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slima lik ħaris tal-fidi u l-arus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqadsa Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Niġu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum minn Dun Michael Zammit. Infakrukom li minn nhar il-Ħadd li ġej l-insara huma mħeġġa jmorru fil-knejjes tagħna għall-Quddiesa u biex jirċievu l-Ewkaristija. Dan fil-waqt li nibqgħu nosservaw il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Id-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Infakru wkoll li min jixtieq jordna minn qabel il-5 volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof huwa mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Il-ktieb jintbagħtilkom direttament id-dar. Grazzi u nsellmilkom.